F'diskors fis-sala tal-Gran Kunsill fil-Palazz tal-Belt Valletta, l-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono fakret li 50 sena ilu mindu Malta saret Repubblika u l-kap tal-Istat ma baqax barrani l-għażliet tal-pajjiż mill-ogħla kariga sal-inqas issa kienu qed jiġu eżerċitati mill-Maltin. Elenkat il-Presidenti emeriti kollha sa mill-1974 u fakret kif matul dawn il-50 sena il-pajjiż wettaq riformi kbar uħud ta' sfida biex tissaħħaħ id-demokrazija, mhux l-inqas riformi riċenti li trattaw il-kariga li tokkupa istess. Il-ħatra tiegħi bir-regoli ġodda kostituzzjonali li saħħu fl-2020 kienet prova li l-poplu tagħna kapaċi jkun vuċi waħda u kapaċi il-ftehim jasal għalih. Ftehim rali seħħ mill-lum għal-għada. Ħafna drabi jieħu żmien u jdum biex jirnexxi. Ukoll biex Malta saret Repubblika 50 sena ilu, kien hemm diskussjonijiet u negozjati li ħadu xhur twal. Fid-diskors tagħha l-President messet ma' diversi temi fosthom ir-riforma elettorali. Feku tal-ewwel diskors tagħha mumenti wara li nħatret Dr. Spiteri de Bono saħqet li wara bosta riformi imis issa li tkun ipperfezzjonata s-sistema elettorali biex ikun possibbli li minoranzi politiċi jkollhom rappreżentanza parlamentari wkoll. Hija staqsit jekk wasal xi żmien li ssir riforma tal-uffiċċju tal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u jekk jagħmilx aktar sens li dan jibda jinħatar b'maġġoranza sempliċi filwaqt li t-tneħħija tiegħu tkun determinata minn 2/3 tal-Parlament. Appellat ukoll id-deputati biex jibdew diskussjoni dwar jekk għandhomx ikunu full-time filwaqt li esprimiet dispjaċir li għadha ma kinitx ikkunsidrata proposta ta' finanzjament tal-partiti mill-Istat. Il-President fakret li r-rispett lejn l-istituzzjonijiet huwa determinat minn kif iġibu ruħhom id-deputati u qalet li min ma jeżerċitax l-onestà u l-galbu qed jonqos lill-poplu u lill-Parlament. F'diskors ta' nofsija hija faħret il-fatt li għal 9 snin konsekuttivi Malta baqgħet fl-ewwel post fejn jidħol il-Europe Rainbow Map Equality qalet li dan l-arfin internazzjonali huwa frott riformi progressivi favur l-inklusività u kontra il-preġudizzju. Faħret ukoll miżuri li ħeġġew aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u biex ikunu indipendenti finanzjarjament. Mill-att ekonomiku esprimit sodisfazzjon għar-riżultati fit-turiżmu u l-fatt li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra l-President Spiteri de Bono innutati li anke jekk tnedew diversi skemi biex jittaffa l-pis tal-kera, il-prezzijiet tal-proprjetà jibqgħu waħda mill-akbar piżijiet taż-żgħażagħ. Appellat biex ikunu rfinuti skemi u policies favur il-preservazzjoni tal-bini fiċ-ċentri u dawk li jitrattaw il-pagi u kundizzjonijiet tax-xogħol. Faħret li rwol ta' Malta favur il-paċi. Malta wkoll għandha kredibilità internazzjonali mifruxa fejn jidħol ir-rwol tagħha ta' medjatur u moderatur. Grazzi għall politika tagħha ta' non-allinjament u neutralità. F'din l-aħħar sena dan sarraf fiduċja meta Malta ġiet fdata biċ-chairmanship tal-OSCE xieda illi meta jkollna qbil bejnietna minkejja ċ-ċokontana kapaċi nattiraw ir-rispett ta' popli akbar minna. Il-President fakret fl-inkjesta pubblika fil-mewt ta' Daphne Caruana Galizia u appellat biex kompli diskussjoni għal rikonoxximent tal-ġurnaliżmu bħala parti mid-demokrazija. Hija temmet billi selmet lil dawk kollha persuni pubbliċi u inkella anonimi li ta' kuljum jaħdmu għal Malta ħjar milli sabuha.